Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzja lilkom muslim minn Alla Missirna u Sidna Ġesu Kristu. U t-leżis l-lum edin nofrdi l-Qoddisa għall-erwieħ tal-familja Zammit. U fil-Vangelu l-lum ser niltaqgħu mal-episodju ta' Zakkarija, meta l-Anġlu derlu u qallu li kien ser isir missier flimkien mal-mara tiegħu Elizabetta li minnhom ħareġ Ġwanna. Walek biex nitħejju tajjeb għal dan misteru li issa qegħdin niċċelebraw, jew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Int li sirt bniedem bħalna u salvajtna, mulej ħnina. Int li mittalina fuq is-salib, Kristu ħnina. Int li ftaħtilna triq tas-sema, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, intoġbok turina d-dija tas-seb tiegħek bit-twelid ta' ibnek mill-Verġni Mqadsa Marija. Atina li fidi sħiħa inqimu il-misteru ta' din il-ġrajja tal-Aġeb u nġeddu dejjem it-tifkira tagħha ġieħ li jistħoqilna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaldan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarrim il-ktieb tal-imħalfin. F'dak iż-żmien kien hemm raġel minn Sora mit-tribu ta' Dan jismu Manuha u martu kienet sterili u ma kellix tfal. U der l-anġlu tal-mulej lil-mara u qalilha: Ara, int sterili u m'għandekx tfal, imma int se titqal u tiled iben. Issa qis li ma tixrobx inbit u anqas xorb li jsakkar u tikol xejn imniġġes. Għaxara, int se titqal u tiled iben u l-mus ma jgħaddix minn fuq rasu, għax it-tifel ikun nażir, ikkonsagrat lill-Alla sa minn ġu fommu u jibda jeħles lill-Iżrael minn nit il-Filistin. U l-mara marret tgħid liż-żewġa: ġie ħdejja raġel ta' Alla, wiċċ ta' anġlu ta' Alla, wiċċ li jbeżżek tarah. Ma staqsejtux mnejn ġie u lanqas huma qalli jismu u qalli: Ara, inti titqal u tiled iben u issa tixrob x'imbit jew xorb li jsakkar u tikol xejn imniġġes, għax it-tifel ikun nażir, ikkonsagrat lill-Alla sa minn ġu fommu sakemm imut. U l-mara wildet iben u semmietu Sansun u t-tifel kiber u l-mulej birku u l-ispirtu tal-mulej beda jaħdem ġewwa fih. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Mulej, mimli fommi b'tifħirek u b'sebħek. Mulej, mimli fommi b'tifħirek u b'sebħek. Kun sur ta' kien għalija, int wet li tiġi dejjem is-salvani, għax blata u fortizza int għalija, Alla tiegħi ħarisni minit il-ħażin. Ngħidu, mulej, mimli fommi b'tifħirek u b'sebħek. Għax inti Sidi, it-tama tiegħi, mulej, inti l-fiduċja tiegħi sa minn żożiti, fuqek serraħt sa minn twelidi, sa minn ġu fommi inti ħatni. Ngħidu, mulej, mimli fommi b'tifħirek u b'sebħek. Nersaq quddiem il-kobor tiegħek, mulej Sidi, biex il-ġustizzja tiegħek waħdek inxandar, u Alla sa minn żożiti int għallimtni u jien sissa għadni inxandar eġubijietek. Ngħidu, mulej, mimli fommi b'tifħirek u b'sebħek. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. O ta' ġesse li waqaft bħala sinjal għal popli, ejja biex teħlisna u la tiddawwarx. Alleluja.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. F'dak iż-żmien Erodi, sultan tal-Ludija, kien hemm qassiż jismu Zakkarija fit-taqsima ta' Abija. Martu li kien jisimha Eliżabetta kienet minn ulied Aaron. It-tnejn kienu ġusti quddiem Alla u jimxu bla nuqqas ta' xejn skont il-preċetti u l-kmandamenti kollha tal-mulej. Ulied ma kellhomx għaliex Eliżabetta ma setax ikollha u t-tnejn kienu mdaħlin fi żmien. Mela ġara li Zakkarija kien qiegħed jaqdi dmiru ta' qassis quddiem Alla għax kien imissa it-taqsima tiegħu u skont id-drawwa tal-liturġija intażelu bix-xorti biex jidħol ġewwa fis-santwarju tal-mulej ħalli jaħraq l-inċens. Waqt ir-rid tal-inċens, il-kotra kollha tal-poplu kienet qiegħda titlob barra. Derlu anġlu tal-mulej wieqa fin-naħħa tal-lemin tal-artal tal-inċens. Zakkarija malli raħ tħawwad u waqa' biża' fuqu. Imma l-anġlu qallu: Tibżarx Zakkarija, għax it-talba tiegħek instemet. Martek Eliżabetta se tagħtik iben u inti issemmih Ġwanni. Dan ikun għalik ħaġa li tqanqlek bil-ferħ u tennik ħafna. U jkun hemm bosta li jifirħu bit-twelid tat-tifel. Għax hu jkun kbir quddiem il-mulej, ma jkunx jixrob ebda nbit u xorb qawwi u jimtela bi spirtu qaddis sa minn ġu fommu. U jreġġa' lil ħafna minn ulied Iżrael lejn il-mulej Alla tagħhom. U hu ġej qabel il-mulej, mimli bl-ispirtu u l-qawwa ta' Elija, biex iraġġa l-qlub tal-missirijiet lejn uliedhom u lil dawk li ma jridux jobdu ireġġaħħom għall-għaqal tal-ġusti, ħalli jlesti poplu imħejji sewwa għall-mulej. Imma Zakkarija qal lill-anġlu: Kif inkun żgur minn dan, għax jien raġel xieħ u marti mdaħla fi żmien. Wieġeb l-anġlu u qallu: Jien Gabriel li qiegħed quddiem Alla u bagħtni nkellmek u wassallek din il-bxara tajba. U issa talli inti ma jemminx kliemi li jagħti seħħ meta jasal il-waqt, intara tibqa' imbikkem u ma tkunx tista' titkellem sa dakinhar li jiġri kull ma ħabbartlek. Sadattant, il-poplu kien qiegħed jistenna l-Zakkarija u kulħadd staġeb bid-dewmien tiegħu fis-santwarju. Meta mbagħad ħareġ ma setax ikellimhom u ntebħu li kellu xi dehra mis-santwarju. Beda jfehmhom bis-sinjali u baqa' imbikkem. Wara li mbagħad għalaqlu żmien tas-servizz tiegħu, reġa' lura lejn id-dar. Xi żmien wara, Martu Eliżabetta niżlet fil-ġuf u għal 5 xhur sħaħ fitxet li tinħeba min-nies għax bdiet tgħid: Hekk għamel miegħi il-mulej li jogħġbu jneħħi minn fuq il-għajb li kelli quddiem in-nies. Il-kelma tal-mulej. Dal-Vanġelu li għadna kemm qrajna hekk jerġa' jlaqqana ma' personaġġ ieħor li jista' jippreparana f'din il-mixja li qegħdin nagħmlu lejn il-milied. Il-personaġġ hu Zakkarija u l-mara tiegħu Eliżabetta. Hekk dawn it-tnejn xtaqu ikollhom tfal, il-fatt li ma kellhomx tfal kif jgħidilna l-istess Vanġelu kien qisu għalihom ta' għajb quddiem in-nies għax kien hemm min jaħseb dakinhar b'mod żbaljat ħafna li hu xi kastig li ma jkollokx tfal. U dan Zakkarija kien saċerdot għalkemm kellu din qisha negattività marbuta miegħu, xorta baqa' jagħti s-servizz tiegħu lil Alla. U f'ġurnata fost l-oħrajn dan Zakkarija kien qiegħed fit-tempju, kien qed joffri s-sagrifiċċju,
kif wieħed mis-saċerdoti li jistgħu jagħmlu dan ftit kellhom dan iċ-ċans. U waqt li kien hemm jidhirlu l-anġlu u x'jgħidlu. Interessanti nnotaw x'jgħidlu għax minn dan li jgħidlu nistgħu nkomplu nifhmu dejjem is-sejħat tagħna. Bħalma qal lil Marija stess jgħid lil Zakkarija, beda billa qallu tibżax Zakkarija. Meta l-mulej li jitkellem, aħna nistgħu nibżgħu u nibżgħu żgur jekk ikellemna. Però nistgħu nibżgħu wkoll bil-missjonijiet li jagħtina, is-sejħat żgħar li jagħtina. Hawn minnu ġenitur, hawn min qed jistudja, hawn minnu nannu, nanna, hawn min forsi għandu l-mara tinkwetah jew ir-raġel jinkwetah. Din parti mill-vokazzjoni tagħna, mis-sejħa li jagħtina Alla. U kull meta Alla jsejħilna u aħna rridu wieġbu mhux darba, imma ta' kuljum fil-ħajja tagħna, meta li jiftaħ fommu dak li għandu x'jaqsam mal-vokazzjoni, jibda b'din il-kelma tibżax. Imbagħad ikompli jgħidlu, it-talba tiegħek instemet. U hawnhekk imbagħad Zakkarija jisma' lil dan l-anġlu u x'in jgħidlu li ser ikollu wild bħal donnu ma jemminx għax beda juża r-raġunament tiegħu. U xi drabi is-sejħat ta' Alla imorru kontra il-kalkoli umani, imorru kontra l-istorja. Pereżempju dak l-episodju ta' Ġesu meta kien hemm aktar minn 5,000 raġel u kull ma kellhom 5 ħobżiet u 2 ħutiet. Offrewlu dak il-ftit u Ġesu għamel ħafna. U l-istess f'kull sejħa hawnhekk Zakkarija lill-anġlu b'mod naturali għallu ma jistax ikun jiena xieħ issa u l-mara tiegħi xieħa ma jistax ikollna tfal. Però hemmhekk imbagħad il-mulej reġa' tkellem u stiednu biex jemmen. U l-mulej ukoll lilna jistedinna li nemmnu fih. U jekk inħossu jsejħilna xi ħaġa partikolari, jekk verament tkun ġejja minnu, wara li nagħmlu d-disċerniment tagħna, wara li nitolbu fuqha, wara li nieħdu parir fuq dik il-ħaġa, nindunaw li għalkemm aħna maħniex kapaċi, għalkemm l-affarijiet mhux daqshekk favur tagħna, Alla jgħin u jagħmel il-kumplament għalina. Għalhekk jew minna nitolbu l-mulejjen, ejjew nirrikonoxxu hekk issa stess is-sejħat li għandna kull wieħed waħda minna u ejjew nafdaw f'idejn il-mulej dak li hu stess fdalna għax bil-għajnuna tiegħu il-ftit li nistgħu noffru bih u jista' jagħmel affarijiet kbar. Fiskiet nitolbu fuq dan. Wisqa nqumu bil-wifqa u resqu talbit tagħna il-missierna tas-sema. Talbuk Missier Ħanina għall-Papa, għall-isqifijiet, għas-saċerdoti, għal dak kollha li huma involuti fil-Knisja biex fuq l-eżempju ta' Zakkarija nafdaw aktar fil-kelma tiegħek. Nitolbuk għalina l-koll, aħna li kull wieħed waħda minna għandu l-vokazzjoni tiegħu, enna nisemmu aktar il-kelma tiegħek la tibżax. Nitolbu. Resqulek Missier Ħanin ukoll il-Pellegrini College jżuru dan is-santwarju, mod speċjali dawk li huma għaddejjin minn xi diffikultà. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbna il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Ija fostna mulej, biex tibdina
Jitolbu ġu is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Fi ħniena tiegħek mulej, ħares lejn dawn l-offerti dgħajfa li aħna ġibna fuq l-artal tiegħek, imlihom bil-qawwa tiegħek biex jiġu konsagrati lilek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla tejjem tista' kollox, tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu ħabbru l-profeti kollha fix-xandir tagħhom, l-Onverġ nistennietu bl-akbar għoża, Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u rieħ meta wasal, u qiegħed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għall-misteru ta' twelid tiegħu biex isibna nisru u nitolbu u nitennew bit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli matroni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċ tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, Qaddis, mlej Alla tal-eżerċti, smewit l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Fl-ola ta' smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola ta' smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħi bati, ħal ħobs radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalġi reġrat il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalġi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħek. Danu il-misteru tal-fidi, nħabru l-mewt tiegħek mulej, nixandru bil-fern għaw minn tiegħek nistennew sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni, u rraddulek ħajra xogħġbok tilqana u l-qudiemek biex naqdu. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jenna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettha fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fl-erwieħ tal-familja Żammid, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatlina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu l-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna.
missirna jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikoll li trid kif is-sema ekda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna, bħalma naħfru bil-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġri, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna jitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatijas li mulaqda li jint trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla. Ħanna lina. Ħaruf talla li tneħi l-nubiet ta' dinja ħanna lina. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja. Ħen jien dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
nitolbu. Nizzik ħajra l-kull ma tajtna u Alla li tista' kollox. Fi ħnina tiegħek nisselfina x-xewqa tal-ġrajja li sejra sseħħ fostna. Ħalli b'qalb safja nilqgħu it-twelid tas-Salvatur tagħna bil-ġieħ kollu li jistħoqlu. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.